Emanuel Bianchi ta' 38 sena ntbagħat 3 snin ħabs wara li jammetta li seraq minn karozzi u għeddet lil pulizija fil-qorti għax skontu tefatu l-ħabs għal xejn. Bianchi kien akkużat li f'Novembru li għadda seraq speakers minn karozza fi triq il-Qalb ta' Ġesu Raħal Ġdid u fl-istess xahar seraq basket minn karozza oħra fl-istess lokalità. Kien akkużat ukoll li għeddet pulizija fil-qorti u li mobdix l-ordnijiet tal-pulizija. L-akkużata ammetta l-akkużi miġjuba kontrih u l-qorti sabitu ħati għall-akkużi kollha għajr li huwa reċediv. Il-qorti qiset li l-akkużat għandu 18 il-kundanna fosthom dwar serq, ksur ta' liġijiet, ta' sewqan u droga. Osservat li l-imputat ingħata diversi opportunitajiet mill-qorti fosthom sentenzi ta' probation u sentenzi sospiżi. Innotat ukoll li huwa ammetta wara li tressaq il-qorti b'arrest u beda jidaj u jgħajjad fil-qorti għax skontu kien tefgħu il-ħabs għal xejn. Apparti s-sentenza ta' priġunerija l-akkużat ġiordnat iħallas multa ta' 2000 euro u ġiordnat ukoll li ma jersaqx lejn il-pulizija li għeddet għal 3 snin minn meta joħroġ mill-ħabs. Niġerjan ta' 36 sena ammetta li ħebbal 3 membri tal-korp tal-pulizija mit-taqsima tal-RIU wara li l-pulizija marru jkellmuh fuq rapport li kien daħlilhom minn mara li allegat li kienet ġiet stuprata. Ir-riżulta li dan ir-raġel li jgħix f'appartament f'Ħalsafi ma kellux jaqsam xejn ma' xi każ ta' stupru li kien irrapportat minn prostituta. Il-Niġerjan li jaħdem fil-kostruzzjoni u anke f'ristorant spiċċa jgħeddet u jħebb għal surġent u żewġ kuntistabli meta kienu qegħdin jaqdu dmirhom. U ammetta li rreżista bi vjolenza li 3 membri tal-korp tal-pulizija u li l-wieħed minnhom għamillu ħsara fil-mowbajl b'valur ta' 160 euro. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Claire Staffraċ kundannat lill-akkużat 9 xhur ħabs sospiżi għal 18-il xahar.